Illum kompla jiltaqa' l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fil-Parlament dwar il-każ tax-xiri taż-żejt. L-Inġinier Filip Borġ, il-Manager attwali tad-Diviżjoni tal-Petroleum fl-Enemalta, kompla jagħti x-xhieda tiegħu wara li s-smigħ tiegħu beda tnejn li għadda. Rigward id-dokument li ppreżentat Justin Caruana dwar il-livell ta' salfer nhar it-tnejn li għadda, Borġ spjega li l-fuel tbattal fi 3 tankijiet differenti u l-ispezzjoni saret f'wieħed minnhom. Meta saru spezzjonijiet fit-tankijiet l-oħra, instab li l-livelli kienu kif suppost. Għaldaqstant reġgħu saru testijiet fuq l-ewwel tank fuq is-salfer biss u nstab li l-livell kien kif suppost. Madankollu huwa ma talabx raġuni dwar din id-diskrepanza. Mistoqsi dwar diversi aspetti li jikkonċernaw il-fuel oil huwa rrisponda li din ma kienitx il-linja tiegħu u għaldaqstant ma setax jagħti risposta. Bdiet tagħti x-xhieda tagħha wkoll Janice Merċieqa li hija manager fil-qasam finanzjarju. Hija qalet li l-prezz ta' hedging li kien inħareġ mill-Ministru Austin Gatt ma kienx ikkontestat mir-Risk Management Committee minħabba l-fatt li dan kien ħareġ minn ordni diretta mingħand Austin Gatt.